Merħba bikom, kemm nixtieq li dil-madoffi kelma merħba jirranġawha daqsxejn dik propja merħba bikom hija l-tifsira sewwa it-tajba meta l-Maltin jkunu jafu jitkellmu bil-Malti, merħba bikom kien jgħidu mhux merħba biss. Merħba xi traduzzjoni ta' welcome biss, merħba bikom. Merħba bik ya ħabib, jekk ġejt biex iġġib, imma jekk ġejt bidek fidek xejn m'għandix irridek, pereżempju dak huwa wieħed mill-qwil ta' Mazza. Illum qabdu lili biex nintroduċi l-kellim, u naħseb se jiddispjaċihom. Il-biċċa li daw it-taħdidiet fis-sensiela ta' tradizzjoni orali, sewa issa ilhom ħafna jsiru. Il-kellima kienu ħafna drabi riċerkaturi mill-università stess, jew kellha nies magħrufa li diġà pubblikaw magħrufa fil-qasam tagħhom li pubblikaw xogħol fuq it-tradizzjoni orali. Riċentement ġejna konxi, insomma, xi kultant ikunu rafet quddiem wiċċek u ma tagħtix każhom. Illi hemm nies oħra wkoll f'Malta li qegħdin jaħdmu fuq l-istess suġġett u li aħna għandna nkunu mitħla tagħhom ta' x'qed jagħmlu u aħna ngħidulhom huma jgħidulna sewa l-Arkivi Nazzjonali ukoll għandhom proġett li jismu Memorja u t-tir tiegħu huwa eżatt bħal tagħna dak li jiġbor it-tarif orali sewa fuq suġġetti li jażlu huma. Issa jgħidilna James Baldacchino, James Baldacchino huwa l-koordinatur u xek tal-proġett, insomma ngħidilkom, u importanti għalina li nkunu nafu huma x'qed jagħmlu u huma jafu aħna x'qed nagħmlu ħalli kulħadd taħallat u jaqsam. Sewa. Qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja lil il-Juicy Gut, il-Dr. Adrian Gilmore, komplament għad-Dipartiment ta' Malta din l-istedina tal-Istitutu lill-Arkiv Nazzjonali ta' Malta. U nkompli nixtieq ngħid ħaġa oħra wkoll. Jien tlaqt mill-Università madwar 3 snin u nofsilu, f'Diċembru tal-2014, gradwajt ġifieri. U fejn qabel kont inkun bil-qiegħda fejn il-kollegi tiegħi inħażżes fuq xi biċċa karta jew nagħmel xi affarijiet oħra wkoll, illum vera nħoss nistramp li qiegħed bil-wieqfa hawnhekk u nitkellem magħkom, allura folja nqalbet. Mela, kif tistgħu taraw u kif qal is-Sur Gatt tajjeb, il-preżentazzjoni tiegħi ħadd tkun fuq il-proġett Memorja, it-tradizzjoni orali fl-Arkivi Nazzjonali ta' Malta. Il-preżentazzjoni ħadd tkun maqsuma dan il-mod, it-tradizzjoni orali, introduzzjoni, nagħmel bħal Peppi nżomm kollox fil-qosor, il-proġett ta' Memorja Nazzjonali, il-proġett li ġie qabel il-Memorja, l-objettivi tal-proġett, il-proċess tal-intervisten li huwa l-aspett uman u l-aspett orali ta' dal-proġett, it-temi li għażlet l-Arkivi Nazzjonali ta' Malta li huma l-Ingliżi f'Malta, il-vetturi u trasport pubbliku u l-konnessjonijiet bejn Lampedusa u Malta, l-amministrazzjoni pubblika daqtaq niepen u l-esperjenzi tat-tieni gwerra dinjija. Għandna kollezzjonijiet fotografiċi wkoll li jorbtu ma' dawn l-intervisti li qed nagħmlu. Nuri naqa' materjali ieħor li nġabar f'din is-sena li lna nirriċerkaw u naħdmu fuq dawn l-affarijiet, l-isfidi ovvjament kull proġett ikoll l-isfidi tiegħu u r-riżultati li ġibna s'issa. Mela biex nibda, ovvjament kull informazzjoni li qabel ma kienx tinkiteb kien tiġi trasmessa bil-fond b'mod orali din l-istoriċi jgħidulhom pre-literate societies. Minn qabel ma kienx jikteb kien jiġbor ngħidu hekk jew tribujiet, familji, membri ta' istituzzjonijiet u jitrasferixxu l-informazzjoni li jafu li ġebru matul is-snin kollha bil-fond. Din għandha sem importanti fis-soċjetà, mhux kellha ma qatt għandha sem importanti fis-soċjetà. U kif għamlu hawnhekk nazzjonijiet, gruppi ta' ħaddiema, familji, tribujiet jiġu msaħħa bit-tradizzjoni orali. Dawn l-istejjer aktar ma jinġabru ovvjament iwasslu għal memorja kollettiva wkoll. Eżempji lokali li għandna hawnhekk tkellimtu xi ftit minnkom fuq dawn l-affarijiet fit-taħdidiet ta' qabel, proverbi, stejjer, aneddoti lokali, taqbil, miti, leġendi, baħir, oratorija, kanzunetti u l-għana tal-fatt, l-għana l-Bormliża. Issa din biex naqbis fuq l-Arkivi Nazzjonali għax hawnhekk hu r-rwol tagħna
din hija dimensjoni ġdida l-Arkivi Nazzjonali. Ġeneralment l-arkivi kienu entitajiet li fihom kienu jinġabru dokumenti statali, public records, dokumenti li kienu jiġu prodotti mill-Dipartimenti tal-Gvern, Ministeri u mill-uffiċċji tal-Eżekuttiv ukoll. Allura din hija pjattaforma ġdida li aħna qed naħdmu b'sorsi li mhumiex uffiċjali u anke sorsi intangibbli qed naħdmu bil-memorja tan-nies. Għandna l-fattur uman, fattur storiku u l-aktar xogħol importanti għalina biex dawn l-isterji jinġabru u jiġu preservati u ma jintilfux u li nagħmlu l-feedwork xogħol barra mill-arkivi niltaqgħu man-nies u nagħmlu outreach. Dan huwa parti mill-outreach tagħna biex niġbru l-istejjer. Dal-proġett beda madwar 14-il sen ilu. L-ewwel għamla tal-proġett kien il-proġett tal-Memorja Nazzjonali, il-National Memory Project. Dan kien inawgurat fit-22 ta' Marzu, 14-il sen ilu, mill-Eċċellenza tiegħu il-President Guido De Marco. Kien maqsum fi tliet biċċiet, kellna l-Film and Sound Archive, il-National Picture Archive u l-National Portrait Gallery wkoll. Saqal min ma jafx il-National Portrait Gallery hija wirja permanenti li hija miżmuma il-Banka Ġuratale fit-triq prinċipali tal-Imdina qabel iddur il-pjazza ta' quddiem il-Katedral. Issa, min imur jara din il-wirja, din l-esibizzjoni, nota li hemm ħafna, ovvjament, ritratti uffiċjali ta' Prim Ministri, Presidenti, uffiċjali tal-Armata, nies li ngħidu hekk irnexxew u kellhom suċċess fil-linji tagħhom, kantanti, pitturi, eċċetera, imma ma kinux qed jinġabru stejjer kif jgħidha Malti minn fhom ċikku l-poplu. Sewwa. Issa tradizzjoni orali li mbagħad iwasslu stejjer orali hija metodoloġija bl-aktar ngħidu hekk forma demokratika għax kulħadd għandu vuċi, kulħadd għandu storja xi jgħid. Meta dawn l-istejjer ma jiġux rekordjati jintesew u meta jintesew jintilfu. Issa l-objettivi dan il-proġett huma diversi, ħansemmi l-aktar importanti biss. L-ewwel wieħed għandu jkun il-kreazzjoni ta' arkivi orali u audiovisiv sabiex jiġi miġbur, irrekordjat, traskritt, preservat materjal fuq l-istorja tal-pajjiż u tal-poplu. Dal-proġett ħa spinta oħra 5 snin ilu ħabba il-manifest elettorali tal-Partit Laburista ta' 5 snin ilu. Fih kemm miktub li għandu jinbeda arkivi orali u audiovisivi mmexxi mill-Arkiv Nazzjonali ta' Malta. L-Arkivi Nazzjonali impjegat 5 min nies, jien ovvjament wieħed minnhom. Kellna nitħarġu f'kors tal-istorja orali il-professur John Kirkop li għallem f'din l-Università li beda l-Oral History Center u Public Memory Archive ukoll. U issa xogħol huwa għaddej għal sena, forsi sena u 4 xhur. Apparti li ħanoħorġu nagħmlu intervisti fuq it-temi stipulati u apparti t-temi wkoll. Avolja l-Arkiv Nazzjonali għażlet it-temi sabiex jibda x-xogħol aħna ma niskludu l-ebda suġġett. Jiġi riċerkatija inkredibbli kif dal-pajjiż qatra foċejjan għandu daqshekk materjal biex naħdmu. Tittingħata assistenza lill-pubbliku wkoll u gruppi, individwi, istituzzjonijiet anke privati sabiex jiġu rekordjati stejjer orali għandna qegħdin tim żgħir u rridu niġbdu ħabel wieħed meta ngħid irridu niġbdu ħabel wieħed aħna n-nies tal-arkivi, ir-riċerkaturi, nies li jagħmlu dan ix-xogħol, l-oral historians u anke l-pubbliku. Qiegħda ssir diġitizzazzjoni tal-intervisti u tat-traskrizzjonijiet tal-Public Memory Archive immexxi mill-istess Professur Kirkop. 4 snin ilu ġie ffirmat Memorandum of Understanding, skużawni, bejn il-Public Memory Archive u l-Arkivi Nazzjonali. Hemm aktar minn 1400 intervista li nġabru fuq medda ta' 18 u 19 sena li dawn li jiġu diġitizzati ħajqgħu taħt l-auspizji tal-memorja wkoll. Qed jiġu ppjanati daħtidiet fuq ix-xogħol qed isir li diġà żar, ovvjament din waħda minnhom. Il-qudiem se jittella sit elettroniku ta' memorja li qa' taħt dak tal-Arkivi Nazzjonali. Dan għandu biċċa xogħol irid jinkludi katalgu fuq kull donazzjoni, rikordi orali, stejjer, traskrizzjoni tu kwalunkwe materjal ieħor. Il-qudiem se jkun hemm wirja interattiva u konferenza nazzjonali meta jitlesta l-proġett. Qed ngħidu minn hawn snin oħra aħna x-xogħol qed nagħmlu
mhux sempliċement qed niġbruh biex inkabru ngħidu il-holdings tagħna, aħna qed niġbru biex nippreżentaw kollox lura lill-pubbliku biex intużaw fuq pjattaforma ta' riċerka u anke f'mezzi ta' edukazzjoni. Issa, dawn li fuq l-aspett tal-intervisti, il-proċess tal-intervisti, intażlu t-temi, kif qedtilkom qabel, dan issa nitlu naqa' fid-dettall quddiem, kien nieħdu kors ta' taħriġ tal-istorja orali mill-professur John Kirkhope, dal-kors dan madwar 5 xhur u nofs, allura x-xogħol qed nagħmlu nista' ngħidu li hemm xogħol ta' kwalità, hemm ċerti standard. Kellna niffurmaw lista ta' mistoqsijiet fuq dawn it-temi wkoll skont is-suġġett li ġie riċerkat. Ikoll nagħmlu kuntatt ma' individwi interessati li jgħidu l-isterja tagħhom. Rigward dan il-punt kellna ħafna kuntatti u kien hemm ħafna nies li ġobhom jgħidu l-isterja tagħhom. Il-problema hi li hawn ħafna nies jridu jgħidu l-isterja tagħhom, allura x-xogħol qiegħed jiżdied li hu tajjeb għax hekk iridu aħna. Aħna kull meta noħorġu biex nagħmlu intervisti, il-proċess mhuwiex sempliċement immorru quddiem in-nies, impoġġu bil-qiegħda, nitfgħu recorder u nirrekordjaw lin-nies. Proċess twil. Irridu nieħdu ħsieb li jsiru laqgħat preliminari dak li jidhom pre-interview meetings. Ġieli niltaqgħu ma' nies li jkollhom ikunu għadhom luċidi ħafna, kollhom memorji tajbin ħafna, avolja jkunu mdaħħlin fi żmien sew skont is-suġġett u skont it-temi li ħan nkunu qed nirriċerkaw. Ġieli wara laqgħa ikunu lesti għall-intervista jew għax ikunu qablu, jew għax jituna l-permess, ma jkunux problemi. U anke għax ikollhom kif qed memorji luċidi, ikun hemm min konna niltaqgħu darba, darbtejn, 3 darbiet miegħu, ġieli anke 5 darbiet sabiex naċċertawhom li dal-proġett qed isib ċerti standard u apparti minn hekk forsi memorja tkun qed tilab naqra ma fl-aħħar ir-riżultati kif ħanaraw wara ikunu pożittivi. Mbagħad l-intervista din ġeneralment issir fejn irid l-individwu jew ir-residenza tiegħu jew l-arkivi stess jew nkella ċerti postijiet oħra hemm min għamel intervista fil-kafetterija ta' Mater Dei, jiġifieri biex inġibu l-esperjenza kollha dan eks ħaddiem taċ-ċivil kien. Mbagħad hemm l-aktar biċċa ngħidu hekk teddjanti, it-traskrizzjoni. Jista' jkun hemm li jkollna traskrizzjoni, skużani, intervista ta' nofsija, ġimgħa u nofs lestija. Kollok intervista ta' 3 sigħat u nofs għandek xhur tkarkar biha. U mbagħad titoqgħod jekk hux qed juża l-Malti jew l-Ingliż jew id-dialett. Allura qed jitlu ħafna fatturi f'dawn l-intervisti. U apparti mill-intervista niġbru materjali ieħor ma' ritratti, oġġetti, djari, dokumenti, ikun hemm min ma jixtieqx jagħti dawn l-affarijiet personali, forsi ħabba element ta' nostalġija, allura aħna nieħdu kopji wkoll. It-temi li ġebu ta' l-arkivju huma dawn immigrazzjoni, din tinqasam fi 2, l-Ingliżi f'Malta u l-konnessjoni bejn Lampedusa u Malta. Il-vetturi u trasport pubbliku, l-amministrazzjoni pubblika, id-daqq ta' qniepen u l-esperjenzi tat-tieni gwerra dinjija. Jien ġejt mogħti l-aħħar waħda l-esperjenza tat-tieni gwerra dinjija. Mela, l-ewwel tema ħankellmu fuqha hija l-Ingliżi f'Malta issa, u minn nafu l-Ingliżi ġew ftit fil-bidu tas-seklu 19, ngħidu 1800 u telqu miżerament madwar 40 sen ilu. Issa, l-istorja dejjem kienet tinkiteb mill-lat politiku, ngħidu hekk mill-elites, biex nuża kelma ħobbu jużaw storiċi. Kienu eluf ta' Ingliżi, nies li kienu nkarigati mis-servizz, nies li kienu fis-servizzi, kellek nisa li kienu jaħdmu magħhom jirranġaw id-djar, inatfu, jieħdu ħsieb it-tfal, irġiel kien jaħdmu għalihom ukoll mekkanis kien hemm min ma kienx jaħdem fis-servizzi ma kien jaħdem magħhom, ngħidu hekk fil-kċejjen jew fl-ajruplan jien kelli żewġ nanniet kienu jaħdmu mal-Ingliżi, skużani, l-erba' li huma. U din hija ngħidu hekk a pool of knowledge, a pool of experiences, gruppi ta' esperjenzi li ma ġewx riċerkati. U hawnhekk hawn ħafna Ingliżi, hawn komunità ta' Ingliża kbira Malta, ovvjament tagħmel sens, konna ex-kolonja, qegħdin fil-Commonwealth ukoll. U bdejna nagħmlu intervisti madwar
sena ilu. Dawn huma ftit mill-punti li ħarġu, u l-punti prominenti anzi li ħarġu minn dawn l-esperjenzi. Il-maġġoranza ta' Ingliżi kellhom relazzjonijiet pożittivi mal-Maltin, tant li baqgħu jiġu hawnhekk sena wara sena, avolja il-bażi militari spiċċa 39 sen ilu. Kellhom ħbieb Maltin u għadhom jiġu llum biex jarawhom ġifieri. Il-ħajja soċjali tal-Ingliżi hawn Malta hija prominenti ħafna wkoll f'dawn l-intervisti. Kulħadd isemmi il-bars, ir-restaurants, l-RAF Lido li kien hemm Birżebbuġa, Kalafrana, bel-ma kien hemm il-Freeport, anka din il-Maltin isemmuha ħafna. Suġġett ieħor importanti li ħarġ dawn l-intervisti hija r-rundown u l-politika. Ovvjament dan kien qabel żmien, forsi ftit minnkom jiftakru dan iż-żmien tas-sittinijiet u tas-sebgħinijiet. Toħroġ ħafna il-biża' u n-nuqqas ta' stabbiltà u n-nuqqas ta' ċertezza wkoll li kien hemm dak iż-żmien meta kienu ħajtilqu l-Ingliżi, kemm kienu ħajħallu nies, liem tip ta' nies ħajħallu u l-politika wkoll. Tant kemm hekk li ħafna minnhom joqogħdu lura meta jiġu biex jitkellmu fuq is-sebgħinijiet, l-aktar meta nbidlet l-amministrazzjoni fl-1971 meta daħal id-Defence Treaty fis-sena ta' wara. Imma ġeneralment dawn l-istejjer, dawn l-esperjenzi huma pożittivi ferm. Intervisti oħra li qed nagħmlu, apart qed intervistaw nies dak iż-żmien kienu adulti, allura llum huma irtirati u anzjani u xjuħ. Qed nintervistaw nies li dak iż-żmien qed ngħidu fil-ħamsinijiet, sittin u s-sebgħinijiet kienu studenti, ma kienu tfal tan nies tas-servizzi. Is-sena l għaddiet il-manager li karigat minn dal-proġett is-Sur Leonard Kallus qiegħed hawnhekk, ma tantx ħobb jidher qatt fil-kantuniera fil-fatt. Sab din il-pjattaforma virtwali, dan is-sit kif qed taraw għamtu Royal Naval School tal-Ħandaq, dan ma kienx hawn skola waħda. Kien hawn numru l-aktar prominenti kienu tal-Verdala u tal-Ħandaq. Dawn ġew jagħmlu dan is-sit biex jaqsmu l-esperjenzi tagħhom, allura tradizzjoni orali tagħhom, l-esperjenzi, ritratti, dokumenti qed jitfahom kollha hawnhekk. Allura aħna għamilna kuntatt ma' dawn in-nies, laqgħuna tajjeb li ħassewhom li fl-aħħar hawn proġett li qed jilqa' l-esperjenzi tagħhom. U dan is-sit jilqa' ex-studenti u ex-għalliema sabiex flimkien jaqsmu l-memorji tagħhom kif qed. Issa, ċerti nies forsi żammew dokumenti, illum huma meqjusa dokumenti jew efimera, ħafna nies remewhom dawn l-affarijiet li kienu ifakruhom f'Malta. Kien hemm element ta' nostalġija u nuqqas ta' element ta' nostalġija, imma persuna waħda, is-Sinjura Janice Price, li kienet għamlet żmien toqgħod hawn Malta, kienet stazzjonata hawnhekk tliet darbiet fis-sittinijiet u fis-sebgħinijiet. Fil-fatt qalet li meta ġew biex jitilqu bkew lejn l-aħħar tas-sebgħinijiet. Żammet dawn ir-riċevuti. Issa, aħna ġeneralment meta ikun hemm nies li ma rridux jagħtu l-oriġinali nieħdu kopji biex xejn ma jintilef. Din ġoba tagħti tliet irċevuti oriġinali minn dak iż-żmien kif tistgħu taraw. Id-dati huma Lulju tal-1979. L-inkognito m'għadux jeżisti. Il-Caribbean m'għadux jeżisti. L-inkognito għadu is-Seabreeze Hotel għad hemmhekk. Qed ngħidu madwar 40 sen ilu. La din għażlet li żżomm l-irċevuti, aħna l-irċevuti naqbduhom narmuhom minn qas jiġborhom. La din żammet l-irċevuti sinjal li dak iż-żmien kien żmien importanti għalija u fil-fatt għażlet li numru ta' snin ilu tirtira hawnhekk. U għadha toqgħod Birżebbuġa u għadha ħabiba ma' waħda mis-sefturi li kellha. Mary Buttigieg minn Birżebbuġa kienet tuħseb it-tfal u għadha llum ġifieri titkellem magħha li hija ħaġa tal-iskantament. U għavolja l-Ingliżi telqu hemm relazzjoni kordjali, relazzjoni tajbin. It-tema, waħda mit-temi insomma hija l-vetturi u t-trasport pubbliku. Avolja madwar 7 snin ilu it-trasport pubbliku ma baqax forsi Malti b'dak il-kuluri għandna element nostalġiku qawwi avolja ħafna Maltin kienu jgergru qabel.
dik ma ninsewwix qatt. Aħna l-arkivi inkarigajna lill-Ingliż, is-Sur Richard Stedel, biex jaħdem fuq din it-tema. Is-Sur Stedel beda il-Malta Bus Archive Foundation dan ilu 10 snin jiġi Malta jirriċerka min jeddu u jdur il-files tal-vetturi li hemm il-Ministeru tat-Trasport. Għandu biċċa xogħol l-qudiem ma xem madwar bejn 55 u 56,000 file li jittrattaw kull vettura li kienaw fuq it-toroq. Dan vetturi li tfarku jew le, l-inċidenti kien hemm aktar dak iż-żmien li kienaw illum. Imma il-punt prinċipali dawn l-intervisti tal-tradizzjoni orali qed nagħmlu huma l-karozzi tal-linja. Karattri għandna ħafna, għadhom ħajn illum għandna problema, mhux problema, ħanejdu hekk. Ħaġa li jdu noqogħdu attenti għalija f'dal proġett huwa l-fattur ta' l-età. Ħafna affarijiet li qed nirriċerkaw l-individwu hum daħlin fi żmien it-tieni gwerra dinjija, x-xufiera tal-linja li kienu jsuqu fil-ħamsinijiet u s-sittinijiet. Allura ma rridux naħduha bil-mod taqqas. Aħna li qed infittxu rigward it-tema huma affarijiet diversi, il-kultura tax-xufiera tal-karozzi tal-linja u parti il-kultura tax-xufiera kien hemm nies li jaħdmu fuq il-karozzi, nies li kienu owners għax kien hemm min ma kellux il-karozza tal-linja u nies li kienu jberflu wkoll. Ħaġa li bil-mod il-mod inqatat. Il-ħajra x-xogħol ġeneralment dawn ix-xufiera kienu jidħlu għax kienu jafu l xi ħadd jew xi jew xi kuġin jew missierhom ġeneralment u l-istejjer kienu ġew trasmessi minn ġenerazzjoni għal oħra. Allura kienet titrawwem ċerta kurzita u ċerta ħajra x-xogħol. Tant kemm hekk li ġieli kienu jżommu l-istess laqam. L-istejjer minn ġenerazzjoni għal oħra, l-uniformi, il-perċezzjoni ta' uniformi lejn l-aħħar tas-servizz mhux l-ieħor tal-arriva. Ta' qabel meta kien għadu tal-istat mhux l-ewwel darba konna naraw xufiera jew mis miftuħa jew bi flok ta' ċingi. Sur Kalus jista' jgħidilkom aktar minni ġifieri. Għax missieru kien xufier tal-linja żmien ilu. Imma kienu jqogħdu attenti għall-uniformijiet ukoll tant kemm hekk li kellhom jgħaddu l-uniformijiet joqogħdu attenti għall-epaulets u shoulder pads li kellhom kien hemm min kien jaqla multi għax kien iżomm it-trakk maħmuġ ukoll. Differenti minn 10 snin ilu xi mhux l-ewwel darba sibt mop jew barmil warajja. L-strikes kien hemm ħafna minnhom dawn mhux dak ta' 10 snin ilu biss. It-tiżjin tal-karozzi din hija ħaġa vera interessanti u kieku nistudjaw minn lenti antropologu tkun nisbaħ anzi għax mhux l-ewwel darba naraw verbum take car u factum est u mbagħad naraw xi pin-up ħdejja. It-tiżjien eżatt u l-bidliet li raw fit-trasport pubbliku matul iż-żminijiet. Issa din it-tema ġiet ngħidu hekk mhux sbieħet imma qedtejna l-kollezzjoni tas-Sur Lewis Curmy. Sur Lewis Curmy li kien jiġi it-sjutom ukoll kien entużjast kbir fuq il-karozzi tal-linja fuq vetturi ta' kull tip fuq dak ir-ritratt tieħed fil-ħamsinijiet jekk m'iniex sejjer żball. Farlapsi jerġa' qas kien mis-Siġiewi kien rifuġjat mill-Isla u baqgħu is-Siġiewi. Il-familja tiegħu, it-tfal tiegħu taw għexieren ta' ritratti, għaddew kull kopja ta' ritratti li kellu l-Arkivi Nazzjonali din ħadd tiġi taqa' taħt din it-tema. Allura ħatejn ix-xogħol li qed jagħmel is-Sur Stedel, l-intervisti li qed jagħmel. Tema li misqi il-konnessjonijiet bejn Lampedusa u Malta avolja Lampedusa u Malta huma gżejjer skużawni il-bogħod minn xulxin għandhom dimensjoni politika differenti u taħt l-Italja u aħna konna taħt l-Ingliż u issa stat indipendenti, lingwi differenti imma hemm affarijiet li jorbtu wkoll. Reliġjon, festi, u aħna b'dawn l-intervisti li għamilna ma' dawn nies ma' Lampedusani, l-tradizzjoni orali li għamilna, qed nerġgħu noħolqu l-affarijiet komuni, il-links li kien hemm bejn iż-żewġ gżejjer. Fil-fatt, is-sena għaddiet, f'Settembru tas-sena għaddiet, il-persuna li hija inkarigata minn din it-tema, Sinjura Irene Sestili, inbadet Lampedusa biex tagħmel fieldwork, għamlet 10 tim hemmhekk, intervistat numru ta' nies li konna diġà nafu bihom aħna.
rigward it-tema aħna qed naħdmu ma' Dr. Daniela De Bono li milux sejħet is-seminar Sisters Adrift, sorella Alla Derive. Kienet taf ċerti nies li xtaqgħu jiġu intervistati u nies li huma mniżla minn nies Maltin li kienu hemmhekk mill-bidu tas-seklu 19. U dit-tema għandha ġiex konnessjonijiet. L-ewwel konnessjoni dik ta' bejn l-1843 għax f'dik l-epoka kolonja ta' Maltin kienet għexet bis-saħħa tal-bidja dawn telqu minn Malta li kienet għadha kif ġiet kolonja tal-Kuruna Ingliża u marru jgħixu hemmhekk. Wara l-aħħar data żewġ familji biss baqgħu jgħixu Lampedusa, baqgħu jgħixu bil-bidja u bis-sajt ukoll quddiem. Il-familja Caruana u l-familja De Battista. Aħna intervistajna id-dixxendenti ta' tnejn li huma. Għadhom hemmhekk u għadhom jiftakru l-istejjer li kienu jingħadu mill-ġenerazzjoni ta' qabel, il-ġenituri, n-nanniet u l-bużnanniet ukoll. Sa tieni konnessjoni ta' din it-tema torbot ma' stejjer ta' baħħara u sajjieda wara s-sittinijiet li kienu jiġu hawn Malta jew kienu jaqbdu l-ħut jew ibijaw il-ħut u mhux l-ewwel darba li smajna stejjer fuq kontrabandu wkoll. Dar-ritratt juri lis-Sinjura Irene Sestil tintervista lil straw il-konċett ta' De Battista li ta' 83 sena tiftakar il-maġġoranza tal-istejjer kien jgħidilha in-nannu tagħha. U nannu tagħha kien jgħid l-istejjer li kien jgħidlu in-nannu tiegħu. Allura ovvjament hemm stejjer diretti minn ġenerazzjoni għal oħra. Apparti joħroġ il-fattur uman, dawn l-intervisti qed joħroġ il-fattur ta' tradizzjoni orali kemm importanti biex il-familja tissaħħaħ dawn l-istejjer li kienu jingħadu. Apparti li s-Sinjura Sestili marret Lampedusa biex intervista Lampedusani, naħseb li ma tantx ħajkonna mhux suċċess, ma tantx niġbru rakkonti din it-tema ma ġbarna mhux ħażin. Kien hawn Lampedusani li qgħod hawn Malta wkoll qagħdu joqgħod hawn Malta il-Ħamrun, qattna ġiexa safar b'ġebla waħda u dawn uħud mir-ritratti li tagħna wkoll. Is-Sinjur Salvatore Davi li kien sajjid kien jaħdem mal-kumpanija Stelle de Mare fil-ħamsinijiet ġie Malta fuq xogħol ġie biex ibih il-qabda tiegħu, iltaqa' ma' tfajla Maltija, iżżewġu, marru Lampedusa u mbagħad għażlu li jqogħdu hawnhekk fil-fatt letteralment tefa' l-ankra hawnhekk fl-1970. U tagħna dawn ir-ritratti u apparti minn hekk, apparti l-intervistajna lis-Sinjur Davi fuq l-esperjenzi tiegħu f'Lampedusa u mal-Maltin, intervistajna ukoll fuq il-perċessjoni tiegħu ta' Malta wara s-sebgħinijiet. Iftakar ovvjament il-Prim Ministri kollha wara Mintoff, ngħidu Mintoff Kamsu Bonnici, Edifen Kadami, kif inbidel is-sajt ta' Malta wkoll u l-business dealings li kellu. L-amministrazzjoni pubblika. Qabel ma nibda nispjega din it-tema nix tħarsu naqa lejn ir-ritratt ejdu li intom fejn qatt rajtu bank tax-xogħol ta' ħaddim taċ-ċivil daqshekk nadif. Kien xogħol ta' privileġġ dak iż-żmien, b'ingravata, b'qmisa moddija, biġlek ukoll. Issa din it-tema ġiet mill-Principal Permanent Secretary Mariko Tajjar. U ġeneralment ħadd ma jagħti każ in-nies ta' ċivil huwa meqjusu dawk in-nies burokratiċi li jimplementaw ix-xogħol tal-amministrazzjoni, tal-gvernijiet. Ma dawn huma n-nies li jmexxu kollox wara x-xeni, dan hu behind the scenes, dawn huma n-nies li jiftakru l-irvellijiet tal-1958, is-sittinijiet, it-trasferiment ta' xogħol klerikali minn stat kolonjali għal stat indipendenti qed ngħidu fl-1964, it-tluq tal-Ingliż bil-mod il-mod, l-iżżarmar tal-bażi militari, ir-Repubblika, kif inbidel iċ-ċivil matul iż-żminijiet u anke forsi l-isfidi li kellhom jaffaċċjaw dawn in-nies qabel kif tistgħu taraw hemmhekk m'hemmx computers, m'hemmx wires, aslan pa m'hemm. Kienet ħaġa ġdida biex fit-tmeninijiet u fid-disejnijiet jibdew jintużaw il-computers u qed joħorġu ħafna
aspetti minn dawn l-intervisti. Dak huwa ritratt ieħor tas-Sur Frank Mifsud, darba għandu ġlek, għandu telefon qiegħed jippoża u innotaw li l-istapler qiegħda tħares il qudiem ukoll, dan huwa ritratt li qed jippoża fih. Ħaġa oħra li ħarġet ukoll ma tantx ġbarna ritratti f'din it-tema, sfortunatament, ix-xogħol għadu għaddej, imma ritratt li ġbarna huwa kopja ta' din fuq il-lemina hawnhekk. Din kienet taħżiża ta' Joe Sammut li kien għamel fit-tmeninijiet. Ftit minn dawn in-nies tarfuhom żgur kieku. Vela, Carmen Mifsud Bonnici, Joe. Fil-fatt kien qalilna is-Sur Sammut li kieku din il-tpinġija provi jagħmel affis minn Mintoff għax sen qabel xi kien jispiċċa bla xogħol. U kif qed qabel dawn huma ftit mis-suġġetti qed joħorġu minn dawn ir-rakkonti, l-indipendenza tluq tal-Ingliżi, it-twaqqif tal-Air Malta u s-Simortel din kienet ħaġa kbira. L-Istat ngħidu hekk għad bil-wieqfa fuq ġiex saqajn u kelli jagħmel affarijiet ġodda. Il-hijack tal-Libyan Arab fl-1979, issa din f'intervista milli għamilna, f'rakkont milli għamilna, dan l-European qasbis kellu jinżel Malta, il-policy għaw Malta, il-regoli għaw Malta, anzi l-liġi, kienet tgħid l-ajruplan ma kellux jinżel, ma kienx ikun hemm dialogu bejn stat u qatt terroristiku, imma kien hemm ħaddiem taċ-ċivil li intervistajna su Louis Cilja u kien inkarigat minn dan l-aspett mill-komunikazzjonijiet mill-airport kienu għadhom qas tal-Ingliżi ma kienux ħajtilqu. U tal-permess biex jinżel dan l-ajruplan, ġifieri b'naqra ta' kelma bidel l-istorja ta' dan l-ekwipaġġ u ta' dan l-episodju. It-tfassil tal-pjanijiet ekonomiċi jieħdu spinta qawwija fis-sebgħinijiet meta l-Ingliżi bdew innaqsu is-soldati tagħhom, bdew innaqsu t-truppi. Il-Maltin kienu nfasslu pjanijiet ekonomiċi ġodda. L-ekonomija ċensiment tal-1985 fil-fatt dik il-bookmark fuq ix-xelluk torbot ma' das suġġett, il-ftuħ tal-Imcast, l-isħubija fl-Unjoni Ewropea u l-isfidi li ġabet magħha. Mhux sfidi tanġibli, ma sfidi ngħidu hekk, intanġibli mentali. Qabel aħna konna naħsbu li gżira, stat indipendenti, stat sovran, imma kellna naħsbu minnu tal-Unjoni Ewropea kellna naħsbu b'mod reġjonali wkoll. U l-migrazzjoni minn St. Luke's għal Mater Dei. Issa in-nies li intervistajna ħafna minnhom kienu diġà magħrufin magħna. Aħna konna ġejna moddija lista mill-Avukat Ġenerali, nies li kienu jmexxu, ġerment irġiel li kienu jmexxu ix-xogħol taċ-ċivil, is-settur taċ-ċivil, u ħaġa oħra li nsejt insemmi wkoll u li ma niżilx hawnhekk huwa l-aspett ta' gender. Qabel mi kien ħadem fiċ-ċivil, naħseb min ukbar minni jaf aktar minni, meta mar kien ħadem fiċ-ċivil, jekk tiżżewweġ sfortunatament kellha tirriżenja. Fil-fatt, ittra li għandna, kopja tal-ittra li għandna li ma daħħalx hawnhekk kienet ta' Sinjura Mary Lurt, Grek li spiċċa direttur fl-OPM, f'Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fil-bidu ta' tmeninijiet irċiviet ittra din u qalet bażikament ħajkollok tirriżenja, ħan nikkwota bl-Ingliż, anzi skużawni, because you have contracted marriage. Etta ant qabel meta jien. Tisma' ħallum dell-affari tgħid kważi joxxenità. Imma l-affarijiet kienu jaħdmu qabel u dan aspett li ħareġ ħafna meta qed nintervistaw in-nisa speċjalment. Pagin qas ukoll. Eżatt. Le, fil-fatt qalet iva li biex turi biex in-nisa li kien jaħdmu fiċ-ċivil juru li kienu kapaċi, kellhom jaħdmu d-doppju ta' kemm kienu jaħdmu l-irġiel biex ma jitilfux ix-xogħol biex juru li kapaċi jkampaw biex tintwera fiduċja fihom ukoll. U dan aspett importanti li ħareġ ukoll minn dawn ir-rakkonti affarijiet li llum inqisuhom tal-ġenerazzjoni tiegħi inqisuhom for granted li mara
ikollha xogħol u tkun meqjusa daqs raġel. Dak iż-żmien kien żmien ieħob mentalità differenti. Naraw il-bidliet li seħħew fiċ-ċivil mal-medda ta' żmien. Ir-ritratt tax-xelluk juri l-sunna u l-xemmi dak li qed bis-sidrija dawrejn il-kamera. Waqt l-att tal-pagi fil-ħamsinijiet waqt payday hemm l-enveloppi bil-moniti jgħoddu kull solt litteralment. U naħseb li r-ritratt tal-lemin juri aktar x'inhu ċivil. Ir-ritratt juri l-Prim Ministru dak iż-żmien Edifen Kadami ma' 12 minn 13 l-segretarju permanenti li kienu ġew maħtura fl-Ulju ta' 23 sen ilu. 3 minn dawk in-nies intervistajnihom. Reno Camilleri, Sur Joe Samut, it-twil li qiegħed fuq ix-xelluk ta' Edifen Kadami. Dan dak li jagħmel it-taħżiża. U s-Sur Stanley Fiorini Lowell ukoll dan kollu spiċċaw b'karigi għoljin u dan ritratt għalija juri iċ-ċivil x'inhu huma ngħidu hekk il-magna tal-istat. Din punt li ma tantx naraw aħna. Issa hawnhekk xtaqt insemmalkom biċċa minn intervista bej 4 minuti, 5 minuti kollox li il-persuna inkargat minn din it-tema, Sur Melvin Caruana, kien għamel ma' Joe Samut li kif hemm miktub kien spiċċa ex-kap ta' ċivil u l-ewwel ombudsman li ħadem taħt 4 Prim Ministri aspetti ieħor qed joħroġ hija ir-relazzjoni dawn il-ħaddiema ta' ċivil kienu jaraw li l-Prim Ministri fuq kien jaħdu minn wara l-kwinti hemm min kellu relazzjoni tajba, hemm min kellu relazzjoni ħażina ma' dawn in-nies. Kollha kien jaħdmu differenti, kollha kellhom il-metodi tagħhom kif jaħdmu, imma kif joħroġ minn dan ir-rakkont jgħid li kollha kienu patriotti u hawnhekk kollha kienu patriotti u kollha kienu jħobbu lil pajjiżhom. Ħaġa li nsejt insemmi volja li intervistajna nies minn kull ngħidu hekk minn kull naħa ta' ħajja dan ħafna minnhom dawn nies li bdew jaħdmu fis-sittinijiet u fis-sebgħinijiet illum għadhom jaħdmu minn spiċċa ombudsman, minn spiċċa kap ta' ċivil, avukat ġenerali sewwa imma l-perċezzjoni ta' ċivil tinbidel mal-grad, ovvjament. Tant kienu għaddejjin dawn in-nies li ħafna minnhom kważi ma jridux jirtiraw. Fil-fatt is-Sur Reno Camilleri qalna ħajkolli naħseb għall-irtirar l qudiem. Avolja ma rridx imma ħajkolli noqgħod nieħu ħsieb it-tfal ta' tfal dan ta' 83 sena għadu għaddejlhom kien fir-ritratt ma' Edifen Kadami. Ġiment ħafna nies jgħoddu s-sena meta jaslu għall-irtirar 61, 65, 20 sena wara li kellu jirtira il-pensjoni dan ir-raġel għadu għaddej. Ngħidlek l-iktar u iktar, il-Prim Ministru jirrifletti, l-amministrazzjoni tirrifletti ħafna drabi l-attitudni tal-Prim Ministru u l-attitudni f'ċerti epoka. Għax pereżempju il-Prim Ministru Borja Riverdam ħafna, Edifen Kadami dam żmien twil, Mintoff on-off kellu żmien twil jekk taqgħu flimkien. Ħafna drabi anke f'Mintoff fil-55-59 kien bniedem. Fil-71, 79 kien bniedem ieħor, 79, 84 kien totalment differenti. U inti, da huwa rifless fl-amministrazzjoni kollha. Pereżempju, l-ebda segret fi żmien Borġa Olivier, kulħadd jgħid nimxu bil-mod, anzi tiġri kien iċ-ċivili jimbotta. U il-Prim Ministru jżomm il-break. U denga kien metodu għalih, mhux kien għażinda, jew ma kienx intelligenti, kien bravu daqs l-aqwa Prim Ministri li kellna, kien waħed mill-aqwa Prim Ministri. Imma l-metodu tiegħu kien illi minnu fl-oppożizzjoni jerrieħ bil-xismu tiegħu, bil-strateġija tiegħu, kien strateġija għalih dak li ħadd ieħor kien jgħid li hu qas kważi kien il-gvern tagħmel storbi għax tqajmu għad ma ntħajmek kienu jgħidu, orret ma tix teżaġeraw fl-aħħar spiċċa biex in-nies madwaru stess ħassew li m'għandux jgħid, imma żmienu għamlu, meta kien għamel żmienu l-amministrazzjoni kienet tirrifletti dik il-mentalità. Dak iż-żmien x'kienet il-ġlieda, dak il-ġlieda kienet mal-Gvern Ingliż mhux kolonjali. U dan il-Gvern Ingliż kien jgħajjieħ għal hemm records li jgħidulek darba mar Londra dam 3 xhur. Jistenna risposta
dak ħasbu li se jaqta' qalbu jitlaq, ma għatax qalbu u baqa' jirreżisti, ispiċċaw taw il-Kostituzzjoni. Sa orħet kun hemm ideat oħra. L-istess, mbagħad għandek il-Carmenu biex Bonnici kellu ċertu strateġija u ċertu metodi. Kellek il-Ledi Federica Adami li kellu ċertu strateġija li kienet riflessa fl-amministrazzjoni kollha. Dak kellu l-idea li jerġa' iġib li d-demokrazija taħdem wara li kien hemm dik il-kwistjoni tal-gvern li ġab is-suġġijiet iktar għaw inqasu voti iktar li kellu imma ġab ċertu element li kien rifless fl-amministrazzjoni kollha. Omba torret meta amministrazzjoni ddum jibdew isiru l-iżbalji, jibdew wieħed isiru familjari wis, l-istess Mintoff. Mintoff kien bidel dak kien maġġel. Kien maġġel għaliex? Mintoff kien bniedem akademiku, daqs l-ikbar akademiku, kien studjus tal-istorja, kien studjus tal-Bibbja ftit nies realizza waħda, kien jitallem mill-modi, kien jirrifletti ħafna. Meta fejsja l-problema, taħsibx li kien jieħu deċiżjoni ma' kien jieħu deċiżjoni malajr imma kien jaf li l-għada se jieħu deċiżjoni kontra. Kien jieħu serje ta' deċiżjonijiet u waħda twaqqa l-oħra sakemm jasal fid-deċiżjoni li jridu. Kienet strateġija, anki l-għaġla tiegħu, orrat kien maġġel bniedem minnu, hekk. Imma meta jkollu problema, jaf jirriflotti, jaf jirstudja, jaf l-akkademja, jaqra ħafna, u ma kienx bniedem li ħawat għax maġġel, jo li, all right, ħafna drabi, he was his own worst enemy, fis-sens illi l-għaġna iġġielek terġa' tieħu deċiżjonijiet. Tgħid kieku mexa iktar bil-mod, l-affarijiet kienu jisolvu ruhom l-imma dak kien jattakkhom. Dana kien jieħu challenge. Kultant kien jieħu wisq challenges u joħloq id-diffikultà għalih innifsu. Imma fl-aħħar meta jkollu skop dejjem iffukat u dak irid jilħaq u dak kien jilħaq. Orrajt il-metodu tiegħu mhux dejjem tagħmel magħhom. Biss li nista' ngħid jiena l-erba' Prim Ministri, erba' ġifieri, Carmenu George Borġolivier, Carmenu Mifsud Bonnici, Ledi Federica Adami u Mintoff dawk l-erba' li ħdimt magħhom kollha kellhom l-ewwel nies kollha kellhom memorja tajba impeccabli. Tiskanta, tgħidilhom xi ħaġa, taħseb li ma tawx każek. Jgħaddi xahar da kollu, jgħidlek intek qedli. Kollha l-erba' li huma kellhom memorja impeccabli. Kollha kienu jħobbu l-pajjiżhom, m'hemmx tara. Anki jekk at-times taħseb illi kienu trigger happy u da kollu, kienu kollha patriotti. U kollha kellhom l-iskop illi l-poplu Malti, l-ċittadin, jollulu il-livell tal-ħajja tiegħu. Issa, il-metodi ikunu differenti. L-iskop, orrat, huwa wieħed, imma triq li jridu jgħaddu minna kienet tkun differenti. Tem oħra hija id-daqdaq tal-qniepen. Issa ħafna nies forsi nsew jew ma jfux li qabel id-daqdaq tal-qniepen kienet meqjusa l-lingwa għalija, anzi kienet timponi ordni soċjali fuq in-nies. Ċerment in-nies ħanejtek tar-raba kienu qumu mal-Pater Noster, sewwa kellek ma ta' 8 ta' nofsinhar, ma kellek l-Ave Marija, kellek ta' filgħaxija insomma u tal-imwiet, eżatt. Hemm ċerta personifikazzjoni wkoll rigward il-qniepen għandhom l-ismijiet, il-laqmijiet ukoll, jagħmlu ċerimonji ta' tberik għalihom, mbagħad hemm skont min idoqqhom kif jindaqqu, meta jindaqqu bl-immod għandek il-moti, għandek ħafna affarijiet ġifieri. Issa din it-tema bdiet ngħidu hekk ħajkolli nsemmi xi ħadd l-Sur Rejdin Mizzi. Dan is-Sur Mizzi kien volontarjat l-arkivi u għamel numru ta' snin idur il-kampnari, il-knejjes kollha ta' Malta u dan spiċċa rekordja kull qampina f'kull kampnar f'kull knisja Malta għawdex. Dan tip ta' persuni li jisma' waħda jgħid all right. Dik tal-arb għawdex flejt anka l-festi ġifieri.
Issa dan irrekordja l-aspett tekniku tal-taqnipen, illum ħafna nies ngħid jien l-ewwel wieħed nisma' ampina llum, ampina għada ngħid l-istess għala jekk għandi ħares, jekk għandi inkun naf x'inhu l-ħin ħarsej l-arloġġ jew il-mobile għandna tablets tal-loġġi fil-karozza kollu ġifieri. Qabel id-daqq tal-qniepen ir-ritmu tal-qniepen kien jimponi ordni soċjali. Kien hemm Ingliż li kien ġie Malta fil-bidu tas-seklu 19 insejt min kien, meta semma ħafna qniepen tal-belt qal an island of yells, bells and smells. Għal-Maltin kienet kompletament differenti u din għandek perċezzjoni differenti hemm id-daqqa ta' qniepen li qed joqsu għandek it-tradizzjoni orali ta' bejnietom. Għandek tradizzjoni orali li tnislu minn ġenerazzjonijiet li qasadhom jissemew illum. Daw id-daqqa il-gruppijiet naqsu tant kemm hekk li ċerti festi ikollhom ċerti parroċċi jikru lin-nies sewwa biex ikollhom min idoqqilhom. Imma kien hemm min dawn il-qniepen jarhom bħala xejn ħlif storbju fil-fatt is-sagristan tal-konkatedral ta' San Ġwan tal-Belt jirċievi ċorma itri kull xahar anke l-Arċisqof minant il-komunità tan-negozji tal-Belt jgħidlu isma' qiegħu f'doq il-qniepen qed beżżal in-nies, qed beżżal it-turisti meta dik hija ħaġa kompletament differenti għal dawn in-nies hija kultura hija forma ta' ħajja anzi wkoll. Something kienet importanti qabel kif qed taraw f'dak ir-ritratt is-sagristan, l-arċipriet, ir-raġel ġemen dik kienet kultura li hija dominata mir-raġel kienu jniżlu l-istejjer tagħhom l-tfal tal-parroċċa. Dan huwa Rejdin Mizzi u l-YouTube page li għandu wkoll. Jekk trid tistgħu titlu YouTube u tisimgħu x-xogħol li tisimgħu u taraw ix-xogħol jagħmel dan dar il-festi dar il-qniepen kollha fil-żmienijiet differenti tas-sena. Fuq ix-xogħol qed taraw grupp ta' daqqaqa fuq il-bejt ta' kien stamar sa' xlok bejn l-aħħar ta' snin 60 u l-bidu ta' 70 dar ritratt kien ħadu antropologu Amerikan li kien ġie jagħmel riċerka fuq dil-kultura anzi, tant kemm importanti għal ftit Maltin, mhux għal ftit Maltin anzi, għal grupp ta' Maltin, għal grupp tal-lokal li għand il-fuljetta hawnhekk kara li fis-sena 2000 qed ngħidu 18-il sen ilu maduf. Il-proġett ta' mill-ħar nexxiela tippubblika dal-fuljett il-qniepen. Jekk tistgħu taraw wara għandkom kull ġifieri, imma dan fis-sena 2000 ippubblikaw dal-fuljett biex ifakru l-75 anniversarju miċ-ċerimonja ta' tberik tal-5 qniepen li rnexxielhom jixtru mill-Italja. Il-qniepen ma jsirux Malta, kienu jsiru l-Italja dak iż-żmien għadhom illum. Il-qniepen kienu jingħataw ismijiet kull meta kien jinżlu x-xatt tal-belt kien ikun hemm ċerimonja u pellegrinaġġ. Immaġinaw mill-belt sal-Mellieħa fl-20ijiet kif qed jingħataw ismijiet il-laqmijiet u hemm użi differenti għal qniepen, hemm waħda tindaqqa l-funeral, l-oħra tindaqqa l-attiġijiet, l-oħra għal-lejt. Hemm industrija f'qniepen ukoll eżempju l-ilsien tal-qampina qabel kien jagħmluh bin-nerf tal-barri. Immaġina għandek anatomija ta' annimali mġew. U dik tirregola in-nota, it-ton u anke r-ritmu tal-qampina. F'dan il-fuljett, dan huwa dokument li anzi tawna tal-parroċċa tal-Mellieħa, hemm poeżiji fih ukoll, poeżiji u aneddoti fuq il-qniepen fl-20ijiet illum ngħidu huma xejn speċjali, ma tant kemm għandhom forsi qima lejn din il-kultura li jirnexxielhom jikbu dawn l-affarijiet ukoll u din hija huwa aspett li ħan qed infittxu minn dawn ir-rakkonti għalissa qatt m'għandniex intervisti ma' dawn in-nies għax ix-xogħol għadu qed jibda. Imma l-aspett tekniku lest, kif qedtilkom Rejdin Mizzi, issa ħnidħlu fl-aspett orali, f'tradizzjoni orali. Qedtilkom dawn huma s-suġġetti li aħna qed infittxu u li ħajħorġu. L-aktar waħda importanti għalija l-importanza fis-soċjetà fil-passat u l-preżent. Din hija bbażata fuq perċezzjonijiet, il-kultura tad-daqqaqat tekniċi u l-istorja tad-daqqa ukoll. Sal-aħħar tema hija l-esperjenzi tat-tieni gwerra dinjija. Ġeneralment jekk anke tmorru fil-militanza jew jekk kwalunkwe librerija,
il-kodba li huma miktubin fuq l-assedju, fuq it-tieni assedju ta' Malta, ġeneralment huma miktubin minn lat Ingliż, minn lat militar u jintużaw rikordi uffiċjali imma l-istejjer tal-poplu, stejjer tal-ħajja ta' kuljum huma nieqsin u manzi vera rari. Din it-tema ġiet mogħtija lili u nista' ngħid li n-nies laqgħuha b'mod pożittiv ħafna din it-tema, anzi iridu jagħtu ħafna aktar milli għandna ċans nirċievu għalissa. L-ixjieħ persuna li intervistajna rigward din it-tema huwa Dan tan-nofs hawnhekk ara. Jekk mhux se żball dan ittella fuq Facebook. Dan ritrat ittieħed lejn l-aħħar tas-sena 1942 u tieħed ħalfar. Dak ir-raġel tan-nofs Censino, għax dak kull laqam Censino Caruana mill-Isla, jalaq 96 sena f'Ġunju. U kif qed ikun qabel hemm min jagħmel nofsijat tliet kwartijiet, Sur Caruana għamel 3 sigħat u nofsijat. ċerti nies qishom żugraga tihom il-ħabel u jibqgħu għaddejjin u aħna hekk irridu. Ħafna esperjenzi joħorġu. L-aktar komuni huma dawn id-dikrazzjoni ta' gwerra, avolja din hija esperjenza li seħħet kważi 78 sen ilu, tant kienet ħaġa traumatika din lin-nies għadhom jiftakruha fejn kienu ma' min kienu x'semgħu u x'ħassew. L-esperjenza tar-rifuġjati kien hemm min kien refuġjat, kien hemm min laqa' ir-rifuġjati, kien biża' huma ġeneralment it-tfal kellhom sens ta' avventura aħna li qed nintervistaw nies li dak iż-żmien kienu tfal għaddew aktar minn 70 sena. L-attakki mill-ajru, l-ikel, convoys u l-black market ukoll. Is-seq li kien hawn kienet fuq skala kolossali ħanejdu hekk. Dinja kollezzjoni li ġiet mogħtija l-Arkivi Nazzjonali madwar 10 snin ilu, torbot ma' tema tat-tieni gwerra dinjija. Din il-kollezzjoni kienet tas-Sur Stanley Fraser li kien soldat Ingliż li daħal fir-Royal Artillery u ġie trasferit Malta f'Lulju tal-1941. Serva fuq il-kanuni u esperjenza aktar minn 3000 attakk fuq Malta u għawdex affarijiet li llum ngħidulhom inkredibbli naħseb. Is-Sur Fraser għadda kopja ta' kollezzjoni u ta' ritratti u filmati wkoll li kien ħaqqu stess matul il-gwerra metu kien stazzjonat fuq il-kanuni u għadha da xogħol kollu l-Arkiv Nazzjonali ta' Malta. Dan kollu ġie diġitizzat biex kun jista' jitgawda mill-pubbliku. Ir-ritratt tal-ġem kif tistgħu taraw huwa wieħed mill-Gvernaturi Lord Gore dak ittieħed ftit wara iċ-ċeremonja tal-loti tal-George Cross f'Settembru tal-1942. Peress li għadda l-anniversarju tal-mhux ta' riċeviment tal-George Cross, tal-premju tal-George Cross fil-15 ta' April tal-1942, il-ħadd li għadda, eżatt. Kull dawn ir-ritratti. Dawn huma angoli li ġerment ma tantx naraw, aħna dejjem naraw lil George Borch jirċievi is-salib mant il-Gvernatur. Qed fuq naħta xiluk. Faċċata fejn hemm il-Civil Service Sports Club, fejn hemm l-assa tal-belt ara n-nies hemm fuq din kienet ċeremonja kbira ġifieri. Għandna kanna l-Main Guard, kif tistgħu taraw. Hemm fuq kienu kollha n-nies uffiċjali tal-armata, tal-flotta u tal-qawwi tal-arja wkoll. Sur Fraser qiegħed fuq il-lemin dik il-camcorder. U jekk hawn xi ċina jiddispjaċini ma kelli ndaħħalha dan ir-ritratt hemmhekk hemm il-mibkija t-tieqa tad-dwejra ma għadix magħna llum. Imma dat ir-ritratt ittieħed meta kienu on leave, ġifieri kienu marru għawdex u ġom jieħdu dar ritratt. Kollezzjoni oħra hija ta' Sir Anthony Mamo li ġiet moddija l-arkivi ftit xhur ilu madwar 6 xhur ilu f'Ottubru tal-2017. U apparti ritratti għandna l-karti personali tiegħu, l-littri personali u għandna il-libs uffiċjali tiegħu li kien jilbes meta kien imħallef, prim imħallef jerġa'. Allura dejjem nisimgħu fuq dawn in-nies mill-lat professjonali hawnhekk għandna ngħidlek lenti personali fuq l-ewwel l-aħħar Gvernatur Ġenerali u l-ewwel President tar-Repubblika. Din il-kollezzjoni ta' St. Michael's Teacher Training College, tistgħu tinnotaw kollha rġiel, kollha puliti, era oħra, epoka oħra, ritratti uffiċjali, ritratti mhumiex uffiċjali wkoll taħt l-auspizji tal-memorja.
U għandna kollezzjoni tal-Prim Ministri kol, dom ritratti uffiċjali li ħarġu mill-uffiċċju tal-Prim Ministru u jinkludu 4 Prim Ministri, tista' taraw, għaw Sir Paul Boffa, Nerik Mizzi, meta kien Prim Ministru għal ftit żmien qasir minn xi 3 xhur. George Bush Olivier, ovvjament Mintoff, daw ritratti ttieħdu fil-ħamsinijiet. Apparti li għandna it-temi, aħna għandok is-temi li semmejt qabel, aħna ma neskludu l-ebda suġġett milli jinġabew li jiġi riċerkat. Ma kull intervista li nagħmlu nistaqsi kemm xi materjal li forsi huwa ta' valur storiku jew ta' valur li għandu jiġi preservat. Ma' żewġ intervisti li inti rajt għamilt jien rigward it-tieni gwerra dinjija, ħarġu dawn it-tliet affarijiet hawnhekk. Ma ħadniex l-affarijiet oriġinali għax ma rridux jagħtuhom bħala donazzjoni dawn l-affarijiet, imma kuntenti xorta li kellna nieħdu l-kopji. Ir-ritratt tax-Xelluk huwa djarju tal-ewwel gwerra li nkiteb fl-ewwel gwerra. Il-kliem naqżar, it-titlu huwa My Roamings, August 1914. Dan żamm djarju tul il-gwerra kollha, dan kien Ingliż li kien jgħix Malta, iżżewweġ Malti. Jien intervistajt lir-raġel tat-tifla li għadu ħajjala 97 sena x-xahar li ġej. U dik hija kartolina waħda minn 4 li kien iżommqu fid-djarju. Hija naqta taħżiża, fil-fatt taħta miktub Fort Chambray meta kien stazzjonat Għawdex dan Ingliż. U dan ir-ritratt tal-lemin ittieħed fl-1932 fl-ewwel parti fl-ewwel 6 xhur l-aħwa Kallejja fi strada San Fedele, number 11 il-Ħamrun. U aħna intervistajna dik it-tarbija hemmhekk. Illum għandha 86 sena. U għadhom magħna. Dan materjali ħor li nġabar dawn kopji ta' dokumenti. Ir-ritratt tax-Xelluk juri is-Soldiers Service and Paybook ta' Cincino Caruana, dak l-individu li jurejtilkom ir-ritratt tiegħu ftit minuti ilu. Wara kemm 77 sena għax inġabar bil-liva, ħafna nies kienu rmewhom dawn il-kotba u żammu. Żamm il-medalji, żamm ir-ritratti, ħajtih lit-tifel, imma ħadna kopji ġifieri. Bażikament dak huwa passaport tas-soldati. U ir-ritratt tal-lemin juri Liv de Famille ta' familja ta' Michel Lattard. Issa Michel Lattard kien l-għonet intervistajnieh fuq it-tieni gwerra ukoll. U kien lecturer hawnhekk madwar 40 sena ilu, llum għandu 92 sena. Issa Dr. Lattard twilet l-Alġeriet, twilet Algiers bab Alwet, anzi, u tgħallem jitkellem bil-Malti għaw Malta, il-Ħamrun fil-fatt l-ewwel sentejn ma kienx jitkellem bil-Malti, kien imur l-iskola joqgħod jiċċassa lejn il-fili tal-ħajt kien jgħid. Kien jaf bil-Franċiż u bl-Ingliż biss, avolja ommu kienet Spanjola minn Alicant u missieru kien miż-Żejtun. M'għandux dialett taż-Żejtun, kien jitkellem bil-Franċiż hemmhekk kif qed qabel, ma mbagħad ħabba ċirkostanzi personali kellhom jiġu jgħixu hawnhekk. Allura każ klassiku ta' out of the frying pan and into the fire. Mill-Alġerija kellu jiġi Malta u kellu esperjenza tieni gwerra dinjija. U tagħna kopja ta' dan il-ktejjeb li bħal ieħor kien passaport ta' kull familja ta' discendenza Ewropejana fl-Alġerija, dak li ngħidulhom pied noir. Sewwa, huma fil-fatt għadu sal-lum jgħid il-perċezzjoni hija inkredibbli u l-mentalità. Jien m'iniex Alġeriż, jien m'iniex Malti, imma jien Franċiż. Hemm dik l-element ta' pride huwa kburi. Issa ovvjament proġett jiġi bl-isfidi tiegħu. Rigward ir-rakkonti u tradizzjoni orali, il-memorja apart li hija intangibbli hija suġġettiva. Kif jgħidu l-Ingliżi ħanuża termu tagħhom memory is fluid. Il-memorja tinbidel mill-passat u mill-esperjenzi tal-preżent kollha ħana, allura aħna rridu ngħidu hekk narblu dak li nisimgħu. U għavolli qed nintervistaw in-nies u niġbru l-esperjenzi dawn in-nies huwa kważi impossibbli niġbru esperjenzi ta' eluf ta' nies fi żmien qasir. Allura kuna nażlu kwalità u mhux kwantità. Ix-xogħol li jsir barra mill-arkivji ngħidu hekk il-field work huwa fundamentali. Dan huwa rwol ġdid tal-arkivji
qed noħorġu minn wara il-bankiet tagħna, qed niltaqa' ma' nies, niltaqa' mal-komunità, nduru fis-soċjetajiet, nistaqsu u nintervistaw jekk dawn l-esperjenzi jintilfu, ngħidu hekk. Mhumiex ħajġu salvari dawn qisek għandek xema. Il-fjamma nieżla meta l-fjamma tintefa' m'intix ħaterġa' tqabbad l-istess xema. Kif qed l-Arkiv Nazzjonali tkun parti mill-komunità u fiduċja hija importanti ħafna f'dan il-proġett. Aħna jridu nafdaw in-nies u n-nies l-aktar jridu jafdaw lilna meta jtuna dokumenti, materjali, memorji tagħhom u apparti minn hekk peress li dan huwa proġett tal-Arkiv Nazzjonali u proġett legali dawn jridu jiffirmaw formuli wkoll, formuli legali, il-Clearance and Copyright Form, Biography Card. 99% tan-nies qalu iva niffirmaw, ma kellhomx problemi, ġiex persuni bissibna li ma rridux jiffirmaw. Il-ħin huwa importantissimu li kieku il-ġurnata għand aktar sigħat u l-ġimgħa għand aktar ġranet aħjar għalina għax nagħmlu aktar xogħol. Intervisti li jsiru bil-Malti, il-maġġoranza jsiru bil-Malti, ikun hemm min jixtieq jiġi intervistat bl-Ingliż rigward it-tieni gwerra dinjija. Il-Lampedusani ovvjament jitkellmu bit-Taljan, imma qari tal-provi huwa importantissimu. L-età ta' ċerti individwi, allura jridu nagħmlu xogħol ta' standard imma rridu naġlu wkoll. Rridu nikkatalogaw kull traskrizzjoni u intervista li ssir u għandna xogħol mhux ħażin u l-aħħar sfida tkun il-ftuħ tal-proġett aktar tard fl-2018 ħajkun launching aktar l-qudiem, ovvjament nżommukom updated Facebook bis-sit u bis-sit tagħna u Flickr ukoll. Sissa f'inqas minn sena dan huma r-riżultati li għandna 70 intervista b'6 rakkonti bil-miktub rigward it-tema li semmejt qabel tal-Ingliżi f'Malta. Hemm ċerta nies li ma nistgħux intervistaw bħabba problemi ta' distanza jqogħdu l-Ingilterra. Allura nibatulhom il-mistoqsijiet, jaqblu magħna u jibagħtu rakkont bil-miktub. S'issa għandna 6 biss. L-intervisti ta' kull tema jikkomplementaw lil xulxin bil meta jissemmew dati, lokalitajiet u avvenimenti allura affarijiet li qed jgħidu għall-maġġor parti huma veru, huma fatwali. L-individwi ġew intervistati kienu pożittivi fuq dan il-proġett, anzi ħafna minnhom laqgħu ħsew qalu about time li hawn proġett hekk. U xtaqgħu li jinżammu informat bil-progress. Issa kif qed memory is fluid, qabli persuna tiftakar ħaġa llum u 3 xhur wara tiftakar ħaġa oħra jew issib xi ritratt jew xi dokument f'kexxu moħbi. Ġerment hekk jiġri, nintervistaw xi ħadd xahar wara jċemplilna isma' ftakart kanzunetta tal-gwerra, ftakart kanzunetta fuq il-black market jew fuq is-soldati tal-Bażutu. U hemm min jgħidilna li tqogħdux tinqalgħu, ħa nirrekordja jien u jibatuna recording huma stess. Allura l-fiduċja qiegħed hemmhekk diġà, jiġifieri x-xogħol qed juri l-frott. L-aħħar ħaġa li xtaqt nagħlaq biha kif qed qabel aħna ma niskudu l-ebda tema li tiġi riċerkata. U din anzi din il-biċċa xogħol ġiet kombinazzjoni kien ċempilli s-sur Kallus hawnhekk madwar 10 xhur, forsi 9 xhur ilu. U qalli biex ninżel mal-bib prinċipali tal-arkivi. Kien hemm din il-mara, illum hija anzjana, qiegħda hawnhekk fir-ritratt tal-lemin qiegħda fuq ġembejha. Ġin dak iż-żmien kienet despot, illum Borġ, ħatalaq 78 sena. Qalet niftakru sew dal-post. Niftakar kont pazjent hawnhekk jien ftit ta' snin ilu, ftit ta' snin ilu meta? Qalt li 70 sen ilu. Memorja luċida, intervistajnija darbtejn, u aħna ħsibna ħan intervistawha biss fuq Santu Spiritu. Ma taħt l-ebda tema, imma jorbot ma' xogħol qed nagħmlu aħna mal-fatt l-Arkiv Nazzjonali qed Santu Spiritu. Kellna żball, kellha ħafna xi tgħid. Meta kellha 3 snin i u familta ġew trasferiti l-Libja ħabba li missiera kien fis-servizz Ingliżi, kien fl-RAOC, marru Tripli, mid-dera kellhom villa villun, kienu jgħixu ta' sinjuri, ma kienx taf titkellem bil-Malti, id-dar kienu jitkellmu bl-Ingliż u bit-Taljan, qalt li talmet bil-Malti meta kienet Santu Spiritu għax ma kellix għażla bħal Dr. Michel Lattard kif semmejt l-ewwel. Avolja li kienu Maltin imma suġġetti Ingliżi kienu jagħmluha ma' priġunieri tal-gwerra Taljani, dak Alfredo Mazza li kien Taljan.
dik kienet ħaġa inkredibbli. Kienu parti mill-expat community ħanejtek. Imma expat community Ingliżi ma kienx hemm Maltin hemmhekk, huma kienu l-unika Maltin. U għalija kienet safra kontinwa dejjem il-baħar fil-fatt. Tista' taraw hawnhekk. Ħammur lura. Xar huwa Morris u ana askur. Hawnhekk huwa ċar. Bix-xemx. Xaru iċ-ċara wkoll. U nixtieq insemmalkom biċċa intervista li għamilina magħha. Għamilna waħda, għamilna tnejn, ma nixtieq insemmi b'ġiex minuti minn waħda biss li għamilna f'Novembru li għadda. Fejn titkellem fuq kif weġġet għax jiġi trasferita Santu Spiritu għax kienet weġġet imma tispjega aktar fid-dettall fuq fl-intervista. U tispjega l-esperjenza tagħha biċċiet minnhom rigward meta waslet Santu Spiritu li kienet għalija traumatika. Semmejt li meta kontu għadkom il-Libja kont korrejt. Kif? Dak wara li għamilna l-proġett, jienu hija minni flimkien, ma mamlet inna parti. U ta' tfalli konna, kena ġnien kbira, ħna l-papa kellu stable, bizzimel, u bil-Irish car, x'ma kienx jisuq il-karozza. U kombinazzjoni l-papa kien ħalla l-Irish car u zimmel barra, u ħna qed nilagħbu. U jiena tħadd nistaħba fl-stable. U hija u tifel ieħor telgħu fuq u sfronda. U bqajt hemm taħt jien. Mbagħad bdejtna hija insomma ħariġni u bdejt ngħidilha m'għandi xejn, ma m'għandi xejn, fil-fatt kelli. Għax inkisru 3 disks ta' sinsel ta' dar in-naħa t'isfel u spiċċajt marida insomma. Fejn ġej trasferita u kif? Mbagħad wara li ħallewni sena l-isptar m'għamlu li xejn, anzi l-mama qalula la tistennew biex immut. U il-mama konfondiet, ċemplet il-papa tagħha għax kien tabib u qaltlu se noħodha Bologna, alla toħodha Bologna xejn ġibha Malta. Għaxaw Professor Craig tajjeb ħafna insomma. Ġabuni Malta u mill-ewwel minn fuq ġejna f'Briskuna fil-baħar qalb il-mini niftakar, waqaf il-mutur tal-iskuna, tella l-iluħ il-kaptan u ġejna bil-iluħ, tanna bil-iluħ. U niftakar ħafna mini fil-baħar. Però wasanna insomma ma splodejniex u minn hemmhekk dritt tal-Santu Spiritu. X'kienet l-impressjoni tiegħek tal-isptar ta' Santu Spiritu għall-ewwel? Għall-ewwel kull ma rajt jien dar kbira mudlama, bozza bil-kemturi tad-dawl, tellawni fuq, poġġewni fuq l-ewwel sodda, kulħadd dar miegħi, in-nurses, għax jiena peress li kont dejjem fix-xemx dejjem fejn il-baħar nilagħbu, kont sirt samra ħafna, kienu jaħsbuni xi ħarbija naħseb. U kull ma bdejt nikbi ngħajjat volju la mamma. Huma ma kinux jafu bil-Taljan u bdew ikellmuni bl-Ingliż. Imbagħad insomma bdejt niftiem magħhom bl-Ingliż għax bit-Taljan ma kinux jafu. Mela naċċertakom li ngħidok il-kundizzjoni fil-isptar ta' Santu Spiritu l inbidlu m'għadux post mudlam għax hemm l-Arkivi Nazzjonali llum. Imma jekk nista' naqleb fuq il-presentation ara tatna ritratt li tellajnieh fuq Facebook is-sena li għaddiet u ħadet gost, ovvjament, u dan hu ritratt, dak ritratt li ttieħed f'Santu Spiritu stess, wara miktub the year 1948. Hemmhekk ma jidhirx sfortunatament, imma qiegħda marbuta ma' bib biex dara jinżamm dritt. Kienet ma' tifel ieħor, kien hemm tifel ieħor kellu l-istess problema, ma żammx dawru dritt u sfortunatament spiċċa naqra ħażin. Imma dak ittieħed fejn għandna mijiet, jekk mhux eluf ta' dokumenti f'sala kbira. Fil-fatt kienet dawritna għaltilna fejn kienu l-boilers, fejn kienet qagħdet fejn rat ċerti accidenti u dawn saru aktar minn madwar 70 sen ilu u ġobattina dar ritratt. Dan war eżatt 3 snin wara l-gwerra.
u kellha tiġi qalb il-mini qed ngħidu, marbuta ma' bib fuq dil-lanċa jew dajsa insomma, fuq skuna. Issa, minn naħa tiegħi daqshekk m'għandix xi ngħid, jekk tistgħu tgħinu b'xi mod billi tissuġġerixxu xi nies marbutin ma' dawk it-temi, anke li mhux marbutin ma' dawk it-temi, nieħdu gost bihom għax fl-aħħar mill-aħħar kulħadd għandu storja xi jgħid biex nispiċċa din l-istampa dar ritratt. Għattieħed fis-6 ta' Frar 1940 ittieħed il-barka ta' fuq kif tistgħu taraw, ma kellhomx idea l-infern li kien ħajnqala 4 xhur wara, dan 4 xhur qabel ma waqgħu l-ewwel bombi għaw Malta. U hawnhekk hawn is-Sinjur Censino Caruana. Censino Caruana jidher ħafna f'dar ritratti f'dar rakkonti għax nafuh personalment kien il-parinu tan-nannu u x-xhur tan-nannu fit-tieġ ukoll. Ukoll kien mill-Isla. U kont sejtu għetlu għala ħriġtu matul il-ġimgħa u libsin politi minn filgħodu iċċekkjajt is-6 ta' Frar kienet it-3 jew l-4 għalli ħriġna biex nabbu imma ma kellhomx suċċessi sfortunatament x'il-marra żewġa wara. Dak kollox, grazzi tal-attenzjoni tagħkom.